Prova ċara li l-pjan tal-gvern li jwessa t-toroq madwar Malta biex jipprova jtaffi traffiku mhux taħdem ħarġet f'dawn il-jiem meta l-istudenti ritornaw lura lejn l-iskola. Fil-jum li fih kważi l-iskejl kollha kienu qed joperaw, Net News żar żewġ lokalitajiet li huma fl-inħawi ta' fejn saru proġetti ġodda mill-gvern. Mill-filmati fosthom dawn f'Ħaltarxien jidher biċ-ċar kif il-qalba tar-raħal baqgħet karatterizzata minn traffiku kontinwu bil-vetturi jeħlu meta ppruvaw joħorġu lejn toroq prinċipali. L-istess fil-Marsa fejn fost oħrajn stajna ninnutaw traffiku konsiderevoli ta' karozzi li kienu sejrin lejn il-Ħamrun. L-4-25 ta' Settembru tfisser ukoll il-bidu ta' sena skolastika ġdida għal eluf ta' studenti. Sena skolastika ġdida li magħha ġġib ukoll żieda fit-traffiku fit-toroq. Net News ħareġ fit-toroq biex jara kif hija s-sitwazzjoni f'dan għal-jum. Wara nofsinhar qed tinħoloq ukoll konġestjoni ta' traffiku quddiem il-biċċerija fil-Marsa kif ukoll madwar dak li kien il-garaxx tal-Gvern u li issa suppost se jkun qed jopera bħala l-villaġġ tal-Karnival. Dan għaliex il-Gvern għalaq kważi kull ħruġ li minn il-ħawi tal-Ħamrun, il-Marsa, il-Belt u l-Furjana kien jagħti direttament għal ġottri għal Domoro. Dan bil-konsegwenza li mijiet ta' karozzi qed ikollhom jgħaddu minn triq waħda. Dawn il-każ juru kif waqt li l-Gvern Laburista jista' jkompli qaċċat is-siġar bla doċċ biex iwessa t-toroq prinċipali kif qed jagħmel, bottlenecks simili għal pidjar mhux se jissolvew. Dan bil-konsegwenza illi bżieda medja ta' 30 karozza kuljum fl-2018 u bi gvern bla pjan għal din il-problema, il-konsegwenzi jistgħu biss ikomplu jiggravaw.